Restlessness for change. Din hija l-frażi li l-Prim Ministru Joseph Muscat uża biex jiddeskrivi l-bidla li dan il-gvern irnexxu jġib fil-pajjiż. Quddiem folla numeruża fħallija l-Prim Ministru qal li huwa għalhekk li l-poplu qafda lil dan il-gvern sabiex ikun l-aġent tal-bidla f'dan il-pajjiż u jħares b'mod ottimist lejn il-futur. Iżda Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonista dan kollu ma jgħodx. Tant kemmu hekk li Simon Busuttil u Tonio Fenek kienu qalu li l-flus li qed jingħataw lura fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi huma korruzzjoni. Il-Prim Ministru fakkar kif għal darb'oħra l-Aġenziji Internazzjonali qed jirrikonoxxu x-xogħol ta' dan il-gvern. Fakkar kif ir-rapport dwar l-indiċi tad-demokrazija poġġa lil Malta fil-15-il post mill-pajjiżi tad-dinja li għandha demokrazija b'saħħitha fosthom qabel l-Istati Uniti. Għalkemm Simon Busuttil prova jgħid li dan il-gvern huwa mimli korruzzjoni, dan kien immeri minn rapport internazzjonali li tella l-pajjiżna il-fuq il-ġrieda kontra l-korruzzjoni. L-istess ġara fil-każ tal-ambjent meta r-rapport poġġa lil Malta fid-9 post fid-dinja għal miżuri favur l-ambjent. Dan iġib għal kollox fix-xejn il-kritika ta' Busuttil qed issarraf f'tajjira li x'mandux pjan għal Malta għawdex. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq il-kontijiet. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq il-fuel. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq il-pensjonijiet. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq is-saħħa. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq l-out of stock. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq il-waiting list. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq l-investiment. Jitajjar għax m'għandux pjan fuq il-libertajiet ċivili. Muscat fakkar ukoll kif Busuttil reġa' kien negattiv dwar is-saħħa. Dan wara li pajjiżna reġa' kien iċċertifikat bi progress f'dan is-settur. Dwar it-tnaqqis fil-burokrazija l-Prim Ministru qal li apparti 3 ċentri ta' servizz pubbliku għandu jkun hemm aktar innovazzjoni fosthom permezz ta' sistema online. U dik hija l-viżjoni tagħna li ġej għas-servizzi tal-gvern li tinqeda f'darek stess fejn trid int permezz ta' sistema ta' gvern 24/7 u li taħdem qas minn fuq l-internet mill-mobile tiegħek. U sal-aħħar ta' din is-sena ħajkonna place l-istrateġija li ħatibda titwetta mbagħad is-sena d-dieħla. B'umiltà l-Prim Ministru fakkar li għalkemm sar ħafna xogħol qatt fadal xi jsir, iżda fakkar li kien grazzi għal dan il-gvern li għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja child care bxejn u żieda fil-pensjonijiet fost oħrajn. Muscat tqal li wara li l-programm elettorali jkun twettaq ma jfissirx li l-bidla twettqu daqshekk, anzi il-bidla trid tkun waħda kontinwa.